Ġie inawgurat investiment dirett barrani ta' 16 miljun euro mill-kumpanija A2W Pharma. Dan wara li l-kumpanija għażlet lil Malta biex tespandi l-operat tagħha u tirriċerka u tiżviluppa prodotti innovattivi fil-qasam tal-farmaceutika u xjenza. B'dan l-investiment il-kumpanija Amino Chemicals li ilha taħdem f'pajjiżna għal dawn l-aħħar 30 sena fetħet kumpanija sussidjarja biex tipproduċi wkoll prodotti relatati mal-kannabis mediċinali. Il-kap eżekuttiv tal-kumpanija Amino Chemicals Antonio Sommej spjega kif Malta hija ideali għall-investiment bħal dan anke minħabba l-abiltajiet diversi tal-ħaddiema Maltin. I think that in Malta there are now good skilled people to follow, to develop new activities. Fl-inaugurazzjoni ta' din il-faċilità ġdida tal-kumpanija f'sit industrijali fil-Marsa, il-Ministru għall-Intrapriża Mirjam Dalli qalet kif din in-niċċa speċjalizzata ser twassal għal attività ekonomika importanti oħra. Dan fil-waqt li investiment bħal dan huwa turija ta' fiduċja f'pajjiżna minn kumpaniji barranin. Hija stqarret kif il-ftuħ ta' din il-faċilità għal din il-kumpanija huwa pass importanti sabiex tkun pjuniera fil-qasam tal-kannabis mediċinali. Dan fil-waqt li pajjiżna jitpoġġa fuq il-mappa bħala post adattat sabiex iżjed kumpaniji jiftħu n-negozju tagħhom f'din l-industrija. Jina li dak huwa turija ta' fiduċja fil-pajjiż, turija ta' fiduċja fil-ekonomija tal-pajjiż u anki fil-ħaddiema li għandna fil-Gżejjer Maltin. Ġifieri qegħdin nitkellmu dwar kumpanija ġdida A2W Pharma li ħatoħroġ minn kumpanija li ilha stabbilita f'pajjiżna fejn il-fokus primarju tagħhom huwa l-medical cannabis, settur li qed inkomplu nippromuovu u li rridu nkomplu nattiraw lejn pajjiżna. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise Gert Farrugia stqar kif minn dan is-settur tal-kannabis mediċinali rridu nħolqu opportunità ta' iżjed impjiegi. Spjega kif pajjiżna qed isir parti minn katina sħiħa internazzjonali f'dan is-settur. Allura, dak li qed jagħmlu kumpaniji bħal Amino li ilha 30 sena kellha l-kuraġġ li tespandi f'qasam daqshekk importanti huwa li tmur lejn riċerka u żvilupp u bekk qed jinħolqu jobs importanti, jobs ġodda u jobs foqsma li huma importanti bħal xjenza u anke teknoloġija. L-ambaxxatur Ċiniż f'Malta Yu Dunhai u rappreżentanti mill-Awtorità Maltija għall-Mediċini kienu preżenti għal din l-inawgurazzjoni.